B'investiment ta' 9 miljun euro infetaħ uffiċjalment iċ-Ċentru għall-Innovazzjoni Fgħawdex fiż-żona industrijali tax-Xewkija. Mifrux fuq medda ta' 9 metru kwadru fuq is-sit li darba kien tal-Malta Dairy Products, l-Innovation Hub se tipprovdi spazji għal kumpaniji u negozji fil-qasam diġitali u li jaħdmu fis-setturi tal-intelligenza artifiċjali, cyber security, blockchain u l-Internet of Things. L-Innovation Hub se jkun qed joħloq madwar 120 impjieg ġdid f'Għawdex. Il-binja ġiet inawgurata mill-Prim Ministru Joseph Muscat li sħaq kif is-sabiħ taċ-ċentru u l-innovazzjoni u l-avvanz ekonomiku ta' valur miżjud għoli qed isir f'Għawdex. Il-Prim Ministru qal li qed nagħtu valur miżjud lil Għawdex permezz ta' impjiegi ta' kwalità li għandhom itejbu wkoll il-livell ta' għajxin liż-żgħażagħ u lill-familji Għawdxin. Dr. Muscat semma kif dan l-investiment b'mod partikolari se jolqot liż-żgħażagħ Għawdxin li dan il-gvern wedhom li jsibu xogħol tajjeb f'Għawdex stess. Dak li qegħdin nagħmlu hawnhekk qegħdin fil-fema tiegħi nagħmlu esperiment soċjali. Esperiment soċjali fejn rridu naraw li qed noħolqu jobs li f'Għawdex ħajkunu qegħdin iżommu u jattiraw talent żagħżugħ li wara li jmorru jistudjaw Malta, wara li jmorru jistudjaw anka barra minn pajjiżna jirritornaw f'pajjiżna, jirritornaw f'Malta, jirritornaw f'Għawdex biex hawnhekk isibu il-milja tagħhom. Iċ-Ċentru għall-Innovazzjoni f'Għawdex immedjatament se jkun qed jilqa' żewġ kumpaniji prestiġjużi. L-ewwel kumpanija hija Nouvel Group, kumpanija multinazzjonali u Ewropea li se tħaddem ħaddiema iċ-ċertifikati minn Google. Il-Gozo Innovation Hub ser ikollu bħala nies jaħdmu fih xelta sabiħa ħafna ta' kumpaniji illi jinvestu f'dik li hija magħrufa bħala knowledge based economy illum u allura din nitkellmu fuq l-intelligenza artifiċjali, fuq l-Internet of Things, fuq il-blockchain. Il-kumpanija l-oħra hija dik Għawdxija J2 Group li naqdet ma' Microsoft biex jaħdmu f'dimensjonijiet tal-intelligenza artifiċjali fejn fost oħrajn se jagħtu kontribut lill-oqsma bħas-saħħa, it-turiżmu u t-trasport. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona innota kif l-investiment f'din il-binja hija xhieda ta' gvern li qed jiffoka fuq il-ġejjieni. Min-naħa tagħha, il-Ministru għall-Għawdex Justin Caruana laqet b'sodisfazzjon dan l-investiment sostanzjali fil-Gżira Għawdxija. Diġà għandna żewġ inkwilini hawn ġew, żewġ kumpaniji barranin u qed naspiraw li jkollna iktar ħalli nkomplu nkattru l-investiment, ix-xogħol però fuq kollox imbagħad ikollna tkabbir ekonomiku illi diġà qabad ritmu tajjeb u biex insostnuh. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.